L-odwa tajba, jiena Father Mark Spiteri, saċerdoti li qiegħed naqdi l-Ministeru Saċerdotali ġewwa l-Parroċċa tan-Naxxar, issa li f'din is-sena qiegħed nagħlaq 6 snin saċerdot. Ejjew niċċelebraw għalhekk flimkien din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew niċċelebraw dil-ħnina ta' Alla billi nħalluh jaħfrilna u jħejjina tas-sew ħalli nirċevuh anke fil-ħajja tagħna dejjem aktar fl-imħabba u l-ħnina kbira li jaffri lilna u permezz tagħna il-kull persuna oħra li niltaqgħu magħhom. Nistar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħalejt mirjieti. ħtijatijaj bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob il-Mqadsa Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfirna dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tagħti l-premju li tajbina l-merti tagħhom u l-maħfra l-midinbina l-indima tagħhom. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tħenna lina biex nistqarru li aħna ħatja u hekk naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej: fi żmien it-tajjeb smajtek u f'jum is-salvazzjoni għentek. Ħaristek u għamilt minnek patt mal-poplu biex nerġa' nqajjem l-art u nqassam il-wirt imħarbat. Biex ngħid lill-imjasrin oħorġu u lil dawk li huma fidlam ejjew għaddaw. Huma jiraw matul it-triq u fuq kull għolja erja isibu il-merħla tagħhom. Ma joħodhomx il-ġuħ u anqas l-għaġġ u ma talqothomx is-sħana u lanqas ix-xemx. Għax min ħenna lihom imexxihom u jgħaddihom minn ħdejn ejjun ta' ilma. Minn kull muntanja nagħmel triq u nolli il-modijiet tiegħu. Ara, dawn jiġu mill-bot. Ara, dawn mit-tramuntana u l-punent u dawn mill-art tas-Sinem. Għannu osmewit, aqbeż bil-ferħ u art, infexxu flana u muntanji. Għax farraċ il-mulej lill-poplu tiegħu u ħen għall-imsejknin tiegħu. U Sijon kienet tgħid: ħallini il-mulej, Sidi insini. Tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx għall-binġufa? Imqar jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Ngħidu flimkien: twajjeb u ħanin il-mulej. Flimkien: twajjeb u ħanin il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej. Idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Tjubitu fuq kull ma għamel. Flimkien: twajjeb u ħanin il-mulej. Ta' kelmtu il-mulej fil-wedit tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa',
iqajjem il-kull minu mitluq flimkien twajjeb u ħanin il-mulej. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa flimkien twajjeb u ħanin il-mulej. Qawmin u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Ġesu qal il-ġemgħa tal-Lut, missieri għadu jaħdem sa issa, mela naħdem jien ukoll. U minħabba fekk il-Lut wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh, mhux biss għax kien jikser is-sibt imma wkoll għax lil Alla kien jgħidlu missieru u jqis ruħu daqs Alla. Ġesu qabatu qalilhom, tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajħ jekk ma jarax li l-missieru jagħmilha. Għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll bħalu. Għax il-missier li l-iben iħobbu u jurih kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih, ħalli jkollkom biex tistaġbu. Għax bħalma l-missier iqajjem il-mejtin u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja lil dawk li jridu. Il-missier ma jagħmel ħaq minn ħadd, imma ħalla f'idejn l-iben biex jagħmel ħaq kollu hu, biex kulħadd jagħti ġieħ il-liben bħalma jagħti ġieħ il-missier. U min ma jagħtix ġieħ il-liben anqas ma jagħti ġieħ il-missier li bagħtu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmen f'min bagħtni għandu il-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt tal-ħajja. Tassew ngħidilkom li tiġi sija anzi issa hi meta l-mejtin jissimgħu il-leħen tal-iben ta' Alla u dawk li jisimgħu jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll tal il-liben li jkollu l-ħajja fih innifsu u taħu wkoll is-seta li jagħmel ħaq għax hu bin il-bniedem. Tistaġbux b'dan. Tiġi sija meta daw kollha li jkunu fil-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu, dawk li jkunu għamlu t-tajjeb iqumu għall-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu l-ħażin iqumu għall-kundanna. Jien ma nista' nagħmel xejn minn rajja, il-ħaq nagħmlu fuq dak li nisma' u l-ħaq li nagħmel jien huwa ġust għax jiena ma nfittix ir-rieda tiegħi imma rieda ta' min bagħatni. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ġessu li jsejjaħ lill-Alla missieru u tassew ma tinżilx tajjeb għaliex ma ċertu nies jaraw li Alla bilkemm kważi tista' semmih aħseb wara li ssejjaħlu missierek. Imma Ġesu iva, Ġesu huwa l-iben ta' Alla illi il-missieru tassew bir-raġun kollu jgħidlu missier, il-missier tiegħu, il-papà tiegħu. U permezz
ta' Ġesu. Aħna jiena u inti wkoll nistgħu insejħulu l-missier u li huwa Alla li tagħna l-ħajja l-kull wieħed u waħda minna, imma wkoll li jibqa' jurina l-ħnina tiegħu permezz ta' Ġesu stess. Xiġmiel li jiena u inti nistgħu lil Alla insejħulu missier għaliex huwa tassew tad-dar. Meta ssejjaħ il xi ħadd missier pa, tassew li hemm dak ir-rispett, hemm sens ukoll ta' serħan, ta' relazzjonijiet, u għalhekk tkun weġa meta il-missier ma jħarisx tassew dan id-dmir sabiħ li għandu li jwettaq bħala missier fih dan il-familja. Jew ikun hemm l-assenza jew ikun hemm xi weġġat. Iva, permezz ta' Alla allura nitolbu anke l-fejqan fir-relazzjonijiet tagħna, f'tad-dar, fir-relazzjonijiet ta' dawk li nqisu bħala viċini, bħala tad-dar ukoll, mhux biss għax ikunu relatati bid-demm imma għaliex inkunu flimkien bħala persuni li nieħdu ħsieb ta' xulxin. Ejwa għalhekk nitolbu l-Mulej li jkompli jtina din il-grazzja sabiħa li bħal maħna tassew għandna esperjenza tad-dar xi tfisser. Hekk ukoll l-esperjenza ta' Alla tkun tassew ukoll tad-dar fejn hu missierna waħna uliedu, fejn nersqu allura anke ċelebrazzjoni ewkaristika, ċelebrazzjoni anke ta' rikonċiljazzjoni. Iva, ejjew inkunu tad-dar ma' Alla, fejn il-ħajja tagħna tkompli tesprimi din il-fidi tassew frabta ma' Alla bl-imġiba tagħna, bil-ħajja kollha tagħna. Biex bekk iva ngħixu dak li nemmnu u nkunu tassew l-ulied li aħna maħbuba u li aħna Alla jħares lejna b'tant ħnina biex hekk ukoll nimxu ma' xulxin. Missier Qadis induru lejk bit-talb tagħna. Nitolbuk li ttina l-qawwa tiegħek, il-qawwa li aħna narfu nkomplu nkunu qrib tiegħek fil-ġranet tal-ħajja tagħna, billi nsibu wkoll ħinijiet fejn fiskiet narfu ninaqdu miegħek u inti magħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej sabiex anke fl-esperjenza tad-dnub tagħna aħna narfu wkoll mill-ġdid li inti ġġeddidna bil-ħniena tiegħek, inti li tassew inti sit il-ħniena. Ejna nagħmlu l-esperjenza tal-ħniena tiegħek anke permezz tas-sagrament ta' rikonċiljazzjoni biex bekk nerġgħu nesperjenzaw din l-imħabba infinita tiegħek u nilqgħu il-ħniena fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej għal dawk ħutna li għaddej minn xi esperjenza diffiċli jew ta' weġġat anke permezz ta' realtajiet, forsi tal-missier li ma kienx ta' eżempju jew forsi ħoloq xi weġġat. Nitolbuk iva Mulej ixxerret il-għajnuna u l-ħniena f'dawn ir-realtajiet fostna l-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej għal aktar vokazzjonijiet, speċjalment ta' żwieġ nisrani, il-ħajja saċerdotali u dik ikkonsagrata. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejjew fil-qalb tagħna nresqu t-talbiet tagħna lil Alla. Missier Qadis nitolbuk li tilqa' dawn it-talbiet tagħna
bl-istess Kristu Sijidna. Amen. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifħiru glorja ta' ismu, għartiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li noffrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi u wettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sijidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddiż Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna ili dejjem u kull imkien nirringrazzjawk. Inti għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-sewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-sewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-sewwiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex issiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-meta kien sijinata biex minn rajħ bati ħal ħobs rat il-ħajra sam taħ li disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr taħ li disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Sant jaqadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isof tagħna Charles, mal-Isof Joseph li qed jgħinu, mal-Isof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mazza u mala Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għala missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu din it-talba li Ġesu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif is-sema ikda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek, is-slim fi żmienna u f'qalbna, biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, titgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nub ta' dinja, ħenin aħna li mistiedna din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox
u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex id-doni tas-sema li jirċevejna ma tħallix li jkunu l-kundanna tagħna għax lilna fidili tiegħek inti tajthomna bran tal-ħajja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikkom għal jista kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku l-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlessejna wieqaf magħna, glorja għall-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitgħaddis ismek tiġi satnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard.
ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. U la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missieru, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna dubietna, ħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sida Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawieti tgħaddis ismek tiġi saltnatek, ikun itritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija ħfrinna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet tgħaddis ismek tiġi sadnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafirna d-dubietna bħalma naħfru li binuħa tiegħalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijie, aħfrinna dubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwiħ kolla, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawieti ta' dis-ismek tiġi saltnatek, ikun itritint kif is-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijie, aħfrinna dubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisam. Missirna li inti fis-smawieti ta' dis-ismek tiġi saltnatek, ikun itritint kif is-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għall-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità. Missierna li inti fis-smawiet taqdis ismek tiġi sadnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfir minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġessu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma tal-btana Ġessu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġessu tijie jaħfrilna dubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ngħidu flimkien is-Salve Reġina. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li lek ngħidu għali xaħna turufnati u li teva, li lek ntnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' tmuħ. Ejja mela avukata tana, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u urina wara dan it-turufnament li l-Ġessu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet titgħaddis ismek tiġi satnatek ikun tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġessu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qat tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina.
faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rożarju Maqdes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi dubiet ta' dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi dubiet ta' dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi dubiet ta' dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisa u malla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li lna għaddija tijek muli Alla nitolbuk, il-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusi mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-terfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. O Maddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazzu Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għalli li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dam tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-Mazza Immakolata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.